Ftit assijad bis qabel il-vot fil-Parlament dwar il-mozzjoni ta' sfiduċja fil-Ministru Karmi Sud Bonnici, il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista serva biex l-istess Ministru jingħata vot ta' fiduċja mill-Prim Ministru u mill-ogħla uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista. Fil-Kunsill Ġenerali li ltaqa' l-ħadd filgħodu, Karmi Sud Bonnici irreaġixxa l-ewwel darba pubblikament għall-kritika li saret fil-konfront tiegħu fl-aħħar xhur. Karmi Sud Bonnici kien l-aħħar Ministru li ntażel biex indirizza il-Kunsill Ġenerali Nazzjonalista. Warajh tkellmu biss is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista u l-Prim Ministru. Mifsud Bonnici u jgħat servizz u lejalta lejn il-Partit Nazzjonalista u l-Prim Ministru. Is-servizz tiegħi jibqa lejn dan il-partit, dan il-partit ta' Nannuwi, il-partit ta' Missieri, il-partit tiegħi. Misud Bonnici indirizza lill-Prim Ministru u wieħed li ser jibqa' jservi ta' Ministru. Inti għamilti Ministru, jiena nibqa' nservik u nibqa' nagħmel il-ħajja ta' dal-poplu tajba. L-istess ħin iddeskriva li Lorenz Gonzi għal iktar minn darba bħala raġel fuq l-irġiel. Serħu moħħkom li taħt id-direzzjoni ta' dan raġel, dan raġel, raġel. Mraġel fuq l-irġiel bniet. Minnaħa tiegħu il-Prim Ministru Lorenz Gonzi ta' xifem li ser ikun qed jorbot il-vot fuq il-mozzjoni ta' nall-erba ma' vot ta' sfiduċja f'Karmi Sud Bonnici. Ta' da nkompru fil-Parlament nitkellmu fuq mozzjoni ta' sfiduċja. Fid-dawl ta' dan, Gonzi ddikjara l-fiduċja sieħa tiegħu fil-Ministru Sud Bonnici. Iktar u iktar qed ngħid grazzi speċjalment lil Karmi Sud Bonnici, lil Ministru Sud Bonnici. Illi bħalma jagħmel dejjem, bħalma jagħmel dejjem kemm fid-diskors tiegħu kemm fil-kitba tiegħu joħroġ minnu l-integrità, is-serjetà tiegħu, il-valuri li jemmen fihom u s-sens ta' servizz qawwi li għandu lejn il-pajjiż. Għalhekk għandna fiduċja fik. Paolo Borċoli veru koll esprima l-fiduċja tal-Partit Nazzjonalista f'Karmi Sud Bonnici. Fuq kollox din iċ-ċabċipa hija wkoll sinjal ta' appoġġ iva. L-slogan fiduċja fik japplika għalik ukoll. Iċ-ċabċipa b'saħħitha li ngħatat lilek u lil dawk kollha li huma fis-skiet madwarek f'din il-mument, din hija ċabċipa li hija sinjal ta' solidarjetà. Dikjarazzjoni ta' appoġġ li Sud Bonnici mill-President tal-Partit Nazzjonalista Marta Sportelli kienet milquha b'standing ovation. President tal-Eżekuttiv. Minn hawnhekk il-Dr. Karl Ejdlu iva għandek l-appoġġ assolut tiegħek. Il-politika hi servizz. U Dr. Karl Sud Bonnici huwa persuna integra li qiegħed jagħti servizz kbir lili, lilek u lill-pajjiżna kollu. Grazzi Karl. Kif intemm il-Kunsill Ġenerali Karmi Sud Bonnici intlaqa' quddiem id-dar ċentrali b'entużjażmu min-numru ta' partitarji nazzjonalisti. Ministru, ħadd ieħu rakkomandazzjonijiet ta' Edwin Fassallo, ħadd tibqa' ministru. Ħadd tibqa' ministru jekk ikollok il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni. Grazzi, u grazzi, u grazzi. Ħadd tibqa' ministru. Ma nħmiex nagħmu aħna.